Il-Knisja f'Malta permezz ta' position paper qalet li l-emendi fil-liġi tal-IVF tajfu d-dinjetà tal-embrjuni għax jippermettu li dawk mar ġenetiku speċifiku jiġu friżati għal dejjem. Barra minn hekk permezz ta' dawn l-emendi se ssir għażla diskriminatorja bejn li ma tarbija futura tgħix u li ma tiġi friżata. L-Knisja qalet dan wara studju ta' 35 espert multidisciplinarju fosthom il-qasam tal-mediċina, xjenza u l-embrioloġija fejn ħejjew position paper u li ġiet iċċirkulata mill-Knisja f'Malta. Il-Knisja għamlet dan bħala parti minn diskussjoni usa li trid issir bħala parti mid-dibattitu parlamentari dwar l-emendi proposti għal protezzjoni tal-embrjuni. L-esperti tkellmu dwar għajnuna tbatija ta' dawk il-kopji li għaddu mill-IVF jew li jafu li wliedhom jistgħu ikollhom mart ġenetiku, għalhekk qed jappellaw fost l-oħrajn għal aktar servizzi ta' sapport lil kopji li għaddejjin minn trattament ta' fertilità. Fost l-oħrajn isemmu l-polar body biopsy bħala alternattiva vijabbli flok il-testjar tal-embrjuni. L-Knisja qalet li bl-introduzzjoni tal-emendi li qed jipproponi l-Gvern ftit hemm ċans li l-embrjuni b'mar ġenetiku jiġu adottati u għalhekk embrjuni se jibqgħu iffriżati. Ġimtenni li skont l-Awtorità għall protezzjoni tal-embrjuni sal-lum diġà hemm 388 embrjun iffriżat u li dawn fl-aħħar sentejn ma ġew adottati minn ħadd. Intant f'istqarrija oħra l-maġġoranza tal-membri tal-Kunsell tal-Kummissjoni Drittijiet tal-Persuni b'Diżabilità iddisassoċjaw ruhom mill-istqarrija tal-Kummissarju tal-istess entità dwar l-emendi fil-liġi tal-IVF huma qalu li l-istqarrija favur dawn l-emendi maħruġa mill-Kummissarju Samantha Baġkazan fisem il-Kummissjoni ma ġiet diskussa qatt mal-membri tal-Bord tas-CRPD. 13 minn 15 il-membru qalu f'istqarrija li l-pożizzjoni li ħadet il-Kummissarju temmina serjament l-isforzi tal-moviment tal-persuni b'diżabilità f'Malta f'dawn l-aħħar 20 ta' snin b'dawn itennu li huma kontra l-emendi tal-IVF.